Issa l-Power Station tal-Marsa kważi żarmat tal-kollox, studenti tal-MCAST u impjegati tal-Enemalta qed jaqdu flimkien biċċiet ta' makkinarju meħud minna biex joħolqu l-akbar installazzjoni artistika permanenti f'pajjiżna. Dan b'tifkira ta' aktar minn 60 sena ta' ġenerazzjoni elettriku mill-Marsa u simbolu ta' kif is-settur tal-enerġija f'pajjiżna qed jinbidel. L-installazzjoni se tkun olja 3 solari u ser titpoġġa fuq l-olja tal-Ġeżwiti fit-tarf tas-sit tal-Marsa Power Station. Iltqajna ma' żewġ studenti tal-arti fuq il-kampus tal-MCAST fil-Mosta. Fisrolna kif l-installazzjoni ser tagħti tislima lil ħaddiema li bnew, ħadmu, irranġaw u żammew fi stat tajjeb it-turbini u l-boilers tal-istazzjon tal-Marsa sa mill-1953. Bħala tiżin aħna rridna nirrepreżentaw il-ġerni tal-ħaddiem, jirrepreżenta qisu ħajtu daqskemm għamel daqshekk ħin jaħdem għan-nies u għall-poplu u użajna recycled materials il-makkinarju kienu jużaw throughout the day. U aħna bħala monument ridna nuru kemm il-passat u anka il-futur, a greener future. Is-sena d-dieħla Malta mistennija tlesti trasformazzjoni lejn taħlita ġdida ta' sorsi ta' enerġija ibbażati fuq impjanti b'emissjonijiet baxxi li jaħdmu bil-gass naturali. L-istudenti għattaw sigħat sħaħ jiddiżinjaw proposti differenti dwar kif tista' ssir din l-istruttura. F'dan kollu kellhom sem l-impjegati tal-Enemalta. Kienu tajnuna ħafna, kellna diversi meetings magħhom u anka konna mmorru l-Power Station biex jisna ikonna source ta' inspiration u naraw kif, għax inti ovvjament ma tistax taqbad tiddiżinja mingħajr ma tara kif il-ħaddiem kif kienu kważi jgħixu hemmhekk. L-istudenta Pippa Kakija stqarret li dan il-proġett huwa wieħed mill-ewlenin fuq is-CV tagħhom meta fi żmien mhux imbiet jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Is-sena d-dieħla insibu ruħna fid-dinja tax-xogħol u importanti li jkollna qisna toma ta' kif ħadd tkun din id-dinja u kif għandna nġibu ruħna mal-klijenti u nagħmlu ċertu deċiżjonijiet weħedna. Esprimiet is-sodisfazzjon tagħha l-ħidma f'tim li saret biex issir din l-installazzjoni. Tallimna ħafna kif naħdmu mal-kollegi tagħna x'anka inaqadna mal-istudenti tal-Fine Arts u kellna qisna nġibu t-talenti minn ġiex naħat u naqduhom flimkien u trid ħafna drabi kellna nilħu ċertu kompromessi bejnietna. Kompromessi li se jwasslu għal arti f'post li kien utli għal bosta snin iżda illum spiċċa żmienu għax it-teknoloġija avvanzat u residenti tal-Marsa u l-madwar jixirqilhom kwalità ta' ħajja aħjar.